biex nieħu eżempju, id-droga nemmen li huwa wkoll uġigħ mentali. L-abbuż tal-alkoħol ukoll huwa uġigħ mentali. U mis-sigarett wasalt biex doqt kważi it-tipi kollha ta' droga u għallhom għadni ħireġ mill-ħabs il-familja u dawn huma eroj fis-soċjetà tagħna u dawn ma jagħmlux sorbju u l-ħidma tagħhom ma twassalx għall-applawsi. Għaliex hemm dal-vojt kollu fil-qalb tal-bniedem? Għax dik hemmhekk trid tmur, x'qegħdin infittxu. X'inhu jfittex il-bniedem? What is missing? Jiena oħti kienet mietet żgħira ħalli żewġ tfal u kienet irċivit pjant wara sentejn bid-dialysis. Waħda minnhom qalt li fada f'Diċembru laqqas tawni għax qatawek qastawni kemm inħallas il-kera. Father Marcellino Mikallef, il-mistieden li jmiss fuq kellimni, minn nhar it-tnejn li ġej. Segwi mit-8.